Għal Claudette Buttigieg, deputat tal-Partit Nazzjonalista, il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista għandu jkun bħal Simon Busuttil. Għax skonti, il-kap li tilef b'distakk ikbar minn tal-2013 qed iħalli partit iktar b'saħħtu u bbażi elettorali iktar b'saħħitha. L-istil frisk tiegħu bħala oppożizzjoni ħalla marka fuq il-politika f'dan il-pajjiż. Qalet Claudette Buttigieg li tenniet li Busuttil ħoloq oppożizzjoni differenti minn dawk letarġiċi ta' żmien il-Labour skonti inkluż dik ta' Joseph Muscat. Għax, qalet Buttigieg, Busuttil ivvinta mill-ġdid it-tifsira ta' oppożizzjoni vera f'demokrazija vera. Meta kitbet fit-Times of Malta f'jum ta' festa, Buttigieg kitbet li id-dinamiżmu ta' Busuttil xel fi kwistjonijiet ta' ugwaljanza. Dan, anke hekk fost oħrajn, astjena mill-kwistjoni tal-Unjoni Ċivili. L-għada li Simon Merċieqa kiteb fuq dubji kbar dwar kemm onest Busuttil, Buttigieg qalet li għall-integrità m'hawnx bħal kap caretaker tagħha. U fil-waqt li attakkat l-esponenti tal-Partit Laburista li kkritikaw lil Simon Busuttil, Buttigieg għamlita ċara ta' xi trid mill-kap il-ġdid. Kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista irid jieħu l-partit il quddiem u jispiċċa dak li beda Simon Busuttil. Kitbet Buttigieg li tenniet tgħid li hemm kuntrast qawwi bejnu u esponenti tal-Partit Laburista.